Rajna wkoll li diġà fis-suq jeżistu metodi kontraċettivi, bħal pereżempju il-coil li taħdem u jaħdmu bl-istess mod. Allura nħossu illi din it-tip ta' mediċina għandha tkun ukoll fis-suq biex nisa li jħossu li għandhom bżonna ikunu jkollhom aċċess għaliha. Il-contraceptives li diġà huma available f'Malta illi jaħdmu fuq l-istess mod, jista' jkun li jekk ma jittieħdux b'mod sew, jistgħu jagħmlu iżjed ħsara lin-nisa pereżempju jekk jieħdu overdose tal-pillola kontraċettiva pereżempju. Allura aħna nemmnu illi jekk inti għandek anka studi xjentifiċi illi jgħidu li din l-lanqas bissa tinterferixxi ma' any established pregnancy, din minn ħsara ma tagħmilx lil-mara, ovvjament meta tittieħed mod kif suppost.